Mela, tinsewx ukoll għadkom fiċ-ċans li titlu hemmhekk fil-paġna tagħkom fuq Facebook ukoll biex anke intom tivutaw għal Moda Challenge. Mela, ħankomplu għaddejjin għaliex kif għadnilhom kulħadd għandu sorpriża ħelwa u ħanilqgħu magħna issa lil ħadd ħlief. Olivia Lewis. Olivia Lewis. Olivia. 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 Ja fara ruħek għax għandek tnejn. Għaltilek jara. Mhux wieħed. Mhux wieħed. Imma tnejn. Buy one get one free. Mela. U inti taf xifisser. Tnejn. Taf tnejn. Double trouble. Double trouble, yes. Le, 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 le. Ara, għalik. Għalik ukoll għandna żewġ. Fejn, u dawet nseħu l-omek, għalix jina, ta' minnajt għana hobbu l-festival, vera, hobbu l-jom, biġin, għu ħafna li hobbu u kol, pero bħal daw n-nis, għat malt għajt. U jgħax ħagġa sabiħa, xjatu support kontinu, kif għandu jku għara kollox, il-kantanti, jitilaw kull sena fil-Eurovision. Plus, li morru kol bħal Melodi Festival, imorru daw it-tibta ta' avvenimenti li kunem, ġviri għal-kantant lokali, jgħatu ġiħu kolla parti u marħobbuħ, pero wara kollox dawn iħobbu ħafna. Għanke kantanti lokali, apparti li kollom il-familjari tagħhom li naturalment imurru jarawhom, meta jmurru barra jkollok ukoll dawn il-Eurovision fans li jmurru hemmhekk wara tieħu gostu. Għalik għandna lil Loredana u lil Neville nagħtuhom merħba. Emmarom! Preparati! Ta' Malta, hi, ta' Malta! Forza Malta dejjem! Ma' jkollix ta' Malta ta' minti tu jkon! Emmi, emmi! Hello, hello il-kulħad! Poġġu bil-qeda! Hello! Għan saqsi mis-soqsija li saqsejt l-ewel, Neville u Loredana, kem tħobbu il-Eurovision, mi wieħed sa' 10? Million, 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 million! Million daw, izba! Dupwa, mela, Olivia, għan ħallik fidejo! Kif intom, alright? Alright, alright. Għadduna u għekku! Mela, għanibdi l-ek jena l-ewel, ta'? Tajib, tajib, tajib. Mela, barra Vertigo u Deja Vu, li ma hija l-aktar kanzunetta li toġbok mill-parteċipazzjonijiet tiegħek fil-Festival Kanzunetta l-Ewropa? Sewwa, jiena kienet toġobni ħafna u anke n-nies semmuha wkoll ħafna Take a Look. Kienet belli tal-qalbi ħafna, ġifieri fost ħafna l-oħrajn, imma naħseb dik id-darba l-ewwel darba li ġejt it-tieni post. Tieni. U l-ewwel darba naħseb li ħassejtni close li nista' nerba. Eħe. Meta ġietek il-ħajra biex tibda tkanta? U kont żgħira ħafna kelli xi 7 jew 8 snin. L-iskola kont inkanta fil-concerts u hekk imbagħad kien hemm kont immur St. Francis School kien hemm Patri George insomma u vviċina l-mami għalla din għalla tiġi ħdejja għalli niskarta mill-lesin u mmur ħdejh biex noqgħod nipprova songs u joqgħod idoqlu u noqgħod inkanta noqgħod. Bl-iskuża li qed nippreparaw għall-konsert imma mbagħad kien jgħidli prova din, prova l-oħra, prova l-oħra. Kun joqgħod jipprova li songs differenti. U mbagħad insomma bdejt mami segwit suġġeriment. Ekku, u komplejt minn hemm. Mela, kantant jew kantanta Maltija li tammira l-aktar. Mammira l-aktar. Ħanajdu, ħafna minnhom huma ħbib tiegħi tista' tgħidilhom għax għadimna ħafna affarijiet differenti. Ma tista' tsemmi lil xi ħadd. Jekkienu issa. Isa, good question di. Kantant li nammira. Kantant li nammira. Ma nafx, jina naħseb ġifiri l-lum għadna kif rajna il-filmati u koll. Eħa najdu l-Renato. Laqwa li rispondejtni għal xaħatu. Iva, u vera nammira, għax baqa dik il-joyfulness u l-joyfulness baqa jaqsama ma' n-nis ħafna. Mela, kikum ma kellekx il-karriera tal-kant, xkont tagħmel? Il-karriera tal-kant issa ġifieri qabel kienet il-full-time job tiegħi, litteralment inkanta biskont, jien minn hemm biss issa llum nagħmel xi ħaġa oħra u nkanta ftit. Ma nafx, kieku m'għandix il-karriri li qiegħda fihom bħalissa ħa ngħidu hekk. Inħobb ħafna affarijiet fejn jidħol design jiena, nħobb il-kuluri, nħobb il-patterns, nħobb xi designer xi ħaġa hekk. Roset. Mela, ġi li ġratlek xi ħaġa imbarazzanti waqt performance? Żgur, għadni semmejta llum. Eħe. Darba xi ħaġa li ma semmejniex oħra. Darba konna festival għawdex tal-kanzunetta Maltija
U teatru minn għalija, mar l-astra konna. L-ewwel wieħed inti utila, da. U mar id-dawl, edha fuq il-palk, għan nibda nkanta, kienet song li kelli nitgħallem fjumejn din, għax xi ħadd droppja. U kelli nitgħallem ma' fjumejn din is-song, ma nafx eżatt x'kienet iċ-ċirkustanza, u ħan kanta din is-song ġa moħħi qiegħda biex nara li ħan iftakar il-kliem. U hekk. Imsomma, u ħan nibda nkanta dalma kbira. Jak marit, dalma. Vera ma tkollha tkun għajt kun għalik tajajtu. Dalma kbira fis-sala. Għajt hemmhekk għax ir-regola inti meta tkun fuq il-palk jiġri xi ħaġa toqgħod friż. La tidħol la tidħol la toħroġ tibqa' fejn inti għaliex hin jiġi d-dawl itkompli minn fejn ħalla x-xow. Dik hija r-regola ġenerali. Ta' show. The show must go on. Mela, mhux hekk. U mbagħad ġi d-dawl u msomma werġajn update. Allura, kull sekonda t-nistanna li ħaj jerġa' jmur, sintendi, ma spiċċaj kantajta kollha. Spiċċajni ja tal-aħħar. Rożet. Għaxi ma tkunx taf xi taqbad tagħmel, u għaddew naqra minuti mhux ħażin, jiġifieri mhux xi ħaġa li solvit mala. Qalbek aktar tħabbad. Mela, li mejl aktar kanzunetta li toġbok li rappreżentat lill-Malta fi Eurovision. Tal-Maltin jom. Ossa sew, uaj, ma dawx mistoqsi. E, uxie, għetan bil-om, loka, għale, lejjar ħarsu kol. Għajdżom li jintom il-tom ja familja. Uaj, ma. Ehem, għandi, għandi iktar minn wahda, nistan semmini, li, mux wahda. Ejja, Isa. Ehem, jiena toġobni ħafna Angel, kull meta nismaħħa toġobni ħafna u toġobni ħafna more than love ukoll. More than love ħafna. Mela, għan saqsik, naqas emili ta' imma l-aktar kanzunetta li joġbitek fis-sena li jinti parteċipajt fil-Eurovision 2007. Ma nafx għax ma tantx segwejt biex ngħidlek il-verità. Għax meta tlajt jiena ma tantx segwejt biex ngħidlek il-verità. Għax tkun ikkonċentrat fuq l-act tiegħek. U ma tantx ikollok ċans issegwi. Jiena tiegħek kien Eurovision li ġan ninselli. Għax kien ħafna neighboring. Eh, x'kien l-ewwel darba li ħajsir is-semifinali għandi eżatt kif kien. Kien jsuż minn meta daħlu ħafna Eastern Countries kiber ħafna. Kiber ħafna l-Eurovision u jisu. Ġifiri f-serata wahda kien hemm 28. Kien hemm ħafna neighboring fih dak il-Eurovision. Però song li kienet. Eh, tal-ġirien. Imma eżaġerat. Eżaġerat. Is-song li rebħet. Molli tfa kienet toġobni ħafna. Kienet sabiħa ġifiri. Fis-sens kien ħaqqa terbaħ ukoll kienet song sabiħa ħafna. Ħafna ħafna tiegħek jgħidu. Ma dak ħafna ukoll xi. Mela, li jmiss. Mela, għandek xi kanzunetta li parteċipaw fil-festival kanzunetta tal-Ewropa li taħseb li kien ħaqhom jirbħu ma marbħux? Oh, sintenti dejjem ikun hemm mara dik bejn l-ewwel it-tieni u t-tielet dejjem tkun isa naqra. Ma tafx minn normalment naqtaħħom imma ġieli l-placing ma dan huma xi ma nafx ta'. Naf mistoqsijiet imma ta' hekk. Mela ħan għaddi għal aħħar waħda tiegħi fil-każ. Ħan għaddi għal aħħar waħda tiegħi. Malaj malaj, qabel ma rbaħt il-kanzunet tal-Ewrop 2007. Inti kont ġo parteċipajt 10 darbiet oħra. Kieku ma rbaħtx, kont tibqa' tipprova? Ma nafx ta', dak iż-żmien kont qisni. Ma nafx ta'. Us probabbli iva, us probabbli. Us probabbli iva, għax din kienet xi ħaġa ta' kull sena li Eurovision qed xi tament kbir, tibda tipprepara minn qabel. Isma' tiegħek kien saqsuwilha u waħda ta' malajza. Jien qed nieħu pjaċir, ta' jien qed nieħu pjaċir. Taħseb li Malta xi darba qed tirbaħ Eurovision? Jekk għandna talent biex nikdbu song tajba, palma ġieli kellna semmejna, alright? U konna close. Imma rridu vera nikdbu song tajba. U nikdbu aħna ta'. Nikdbu aħna, sorry. Mhux nixtruha. Mhux nixtruha. Aħna libsa minn fuq il-mont immorru nixtruha. Song nikdbuha minn qalbna. Ah, taħita. Sewa minn, sewa minn, tlaħassejtet. Mela, grazzi, grazzi. Loretana, grazzi, Nevil, Pawmana, fadalna l-Kjara, fadalna l-Morena. U għanna l-Jukebox, bqaw hemm. Thank you.
Thank you.